Joseph, il-ġimali għaddiet, inti kont fuq il-post għawek ma CEO tal-MEPA, Johan Buttigieg? Oh, Johan. Laqqas qatt ma rajtu l-għaw, laqqas qatt ma rajtu għaw, għax Johan inni nafux, ovvjament, CEO tal-MEPA dan, minn ma jafux. Però jen, għas qatt ma rajtu għawnek bajnija. U jħiġu ħafna nis prominenti għaw, għawnek il-bajja tiġi, mim li għab nis prominenti, ma mux